Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Denzel Bartolo, Dalton Bartolo u Jurgen Greg ġew kondannati għal sentenza ta' 2 priġunerija għal 4 snin wara li ammettew l-involviment tagħhom fi ġlieda f'Paċeville. Il-każ seħħ ħabta tal-4 tas-Sibt filgħodu fit-triq id-Dragunara. Fil-qorti ġie spjegat kif meta marru fuq il-post il-pulizija sabu l grupp ta' żgħażagħ bi flix kien taħġiġ f'idejhom. Intqal ukoll li minkejja l-isforzi tal-pulizija l-argument kompla kiber bil-konsegwenza li 3 pulizija sofrew minn ġrieħ ħfief barra minn hekk kellu jintuża taser gun fuq wieħed mill-akkużati. L-akkużati ġew mixlija wkoll li qalu kliem oxxen fil-pubbliku u li kisru l-paċi pubblika. Intant Dalton Bartolo kien akkużat ukoll li kellu fuqu droga kokaina. Fl-assa l-akkużati ddikjaraw li dispjaċihom tal-li kienu għamlu u fid-dawl tal-ammissjoni il-qorti preseduta mill-Maġistrat Jean Paul Grech immultathom ukoll 4,000 euro kull wieħed li jridu jitħallsu fi żmien 3 snin filwaqt li Dalton Bartolo ġie ordinat iħallas ukoll 130 euro lill-uffiċjal tal-Pulizija. Għall-akkużati deru l-avukati Franco De Bono u Matthew Xwiereb.